X'inhi l-iktar ħaġa li laqtitkom il-budget? Primarjament bħala assoċjazzjoni tal-stablimenti tal-catering għandna ħaresna il-budget minn perspettiva pożittiva. Ġifieri l-iktar ħaġa, l-iktar fattur importanti li l-gvern baqa' jissussidja l-kontijiet ta' enerġija. Isu kemm hija bdiet il-gwerra tal-Ukrajna qisu noħolqot tarka biex tipproteġi l-business community li ovvjament dan huwa kost predominanti għall-industrija tagħna, ġifieri u kien importanti ħafna li baqa' sussidjat meta wieħed iħares li fatt li €1,000,000 kuljum baqgħu jibbaġġetjati, it's a positive measure. Min aspett ieħor ovvjament kien hemm l-increase fil-minimum wages u fil-pagi li minn banda huwa piece fuq l-industrija tagħna ovvjament we are very high, very labor intensive. Però mill-aspett li ieħor iktar flus fil-but jiġu mal-istess klijenti tagħna li it's disposable income. Fattur li ovvjament ħassejna li kien daqsxejn mhux kif xtaqna aħna proponejna bħala pre-budget proposal li l-VAT tiġi ridotta bħala akkomodazzjoni bħalma qiegħda fit-22 pajjiż ieħor fost il-pajjiżi kollha Mediterranji barra wieħed li l-akkomodazzjoni huwa tpar bħal food VAT fir-restaurants. Di strutturajna miżura li kienet win-win kemm għall-gvern, għall-klijent Malti, għat-turist kif ukoll għas-settur. Intlaqat pożittivament, però naspiraw li fil-futur immedjat tiġi konsidrata b'serjetax. Ovvjament bħal mal-inflazzjoni qiegħda għal kulħadd, ġifieri bħalma kien hemm minimum wage kollox l-inflazzjoni bi kbir qiegħda l-industrija tagħna meta wieħed iħares li nimportaw fuq minn 70% tal-prodotti lokali, tal-prodotti li nikkonsmaw, paragun mal-pajjiżi ġara tagħna li jimportaw biss inqas minn 10%. Jiġri importanti li eventwalment tiġi konsidrata bis-serjetà dil-proposta kien hemm ħafna ħsieb warajha.